Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika, u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Skartizz u ħallina minnek. Il-Bertu serquh u għarem dak jistaħbaf xi kabort ikun. Ara hija, wasal il-ħin biex naqra ta' ħallini kwieta, u mbagħad narak. Ċaw, ċaw. Lellux u Peprin. Il-Bebbuxu u l-Gremxula. Fodwa sabiħa tar-rebbija, Xula, il-Gremxula, ħarġet tagħmel passiġġata hekk kif ix-xemx ma kinitx għada saħnet ħafna. Fit-triq iltaqat ma' Buxu l-Bebbuxu. Kien miexi bil-mod aktar mis-soltu u kellu bixra ta' wieħed imdejjaq. L-odwa tajba Buxu, selmitlu Xula, kemm tidher għajjien? Mhux għajjien Xula, wieġeb il-Bebbuxu, imma miġuħ. Dal-lej qabad juġani l-istonku u donnu ma jridx jaddili. Kont sejjer għand it-tabib. Imma nimxi bil-mod lanqas sal-lejla ma nilħaq nasal. Għand liema tabib tixtieq tmur, staqsietu Xula. Għand il-Barbaġan, wieġeb Buxu, għax dak it-tabib tal-familja tagħna. Dak joqgħod biċċa sew il-bot minn hawn u sa ma tasal int bil-lajma tiegħek jilħaq jagħlaq il-klinika u jmur jorqod. Ara, itla fuq dari, ħalli nwaslek jien. Kieku tagħmilli pjaċir kbir, għax tassew li miġuħ. Naħseb li kilt xi ħaxixa ħażina u għamlet lid-deni. U ma dal-kliem, Buxu tela jiżżerżaq fuq dar Xula. U din il-ħarb ħadżbal. Minn fejn nibda? Mill-paragraf jew Buxu tela jiżżerżaq? Buxu tela jiżżerżaq fuq dar Xula u din ħarbet tiġri bih għalant il-Barbaġan. It-tabib eżamina l-Bebbuxu u taħ jiekol werqa mill-qalba ta' ħassa biex jaddilu l-uġieħ. Buxu kiel il-werqa u l-uġieħ għaddilu dak il-ħin stess. Ħallas it-tabib, irringrazzjah u ħareġ mill-klinika. Barra sab lil Xula li kienet beqgħet tistennih biex twaslu lura d-dar. Kienet tassew qalba tajba. Buxu reġa' rikeb fuq dara u din reġgħet telqet tiġri bih sa ma waslitu lura d-dar qawwi u sħiħ. Xi jumejn wara l-Bebbuxu kien għaddejn minn ħdejn il-bejta tal-Gremxula u lemma ħadd ittawwal għal ġotriq bajnejha ħomor nar. Xi ġralek Xula? Staqsija Buxu. Kemm għandek għajnejk ħomor? Il-bieraħ qam ir-rieh f'daqqa u tajjar buffura trab li daħalli f'għajnejja. Spjegatlu Xula. Naħseb li għandix infezzjoni fihom għax tgħidx kemm qed jaħarquni u lanqas nista' nżommhom miftuħin. Nixtieq immur għand il-Barbaġan. Ħalli jagħtini xi ħaġa biex infejjaqhom. Imma bajnejja magħluqin ma narax fejn jinsejra u flok nasal għand il-Barbaġan żgur nidħol ġo xi ħajt jew ġo xi siġra. U jaħbad li jar. Ma nafx se naqbad nagħmel. Nafx nistgħu nagħmlu, issuġġeriela l-Bebbuxu. Jien nitla' fuq darek bħad darba l-oħra u nurik it-triq. Niggwidak jien u jekk tkun sejra ħażin ngħidlek biex iddawwar ir-rotta. L-aħħar darba wassalt lili u din id-darba inwasslek jien. Trid nagħmlu hekk Xula,
Dan ix-suġġeriment oġob ħafna lil Gremxula. Qabbiet il-bebbuxu fuq dara u telqet għalant il-Barbaġan, bajnejha magħluqin u bil-bebbuxu jiggwida. Ma setax tiġri daqskemm kienet ġriet id-darba ta' qabel, imma xorta waslitu għand it-tabib fi żmien qasir. Il-Barbaġan eżamina għajnejn Xula u sab li kellha infezzjoni tas-sew. Qattrila ċertu qtar f'għajnejha u ma baqgħux jaħarquha. Xula ħalsitu u rringrazzjatu. Qabel ħarġet it-tabib infaxxala għajnejha biex iħarishomla mir-riħ. Għalilha iżommhom infaxxati għal bqija tal-jum u mbagħad tikxifhom l-għada. Xula reġgħet irringrazzjatu u qabdet it-triq lura lejn il-bejta tagħha bil-bebbuxu fuq dara. Jiggwida. L-għada neħħiet il-faxex u għajnejha kienu fejqin. U Xula u Buxu ħassewhom tassew ferħanin għax kienu għenu lil xulxin.